Il-Prim Ministru stqar li l-kap tal-Oppożizzjoni għandu jippubblika b'mod immedjat l-ismijiet tan-nies li taw il-flus bl-iskema ċedoli. Dan wara li Simon Busuttil ftaħar li mill-iskema ta' self sigriet daħħal 3 miljun euro. F'intervent fuq One Radio, Joseph Muscat innota li din hija skema li vvinta Busuttil biex jaħrab mill-liġi tal-finanzjament tal-partiti li jagħmel il-gvern preżenti. Ma nafux jekk kienx hemm 300 ruħ li taw 10,000, 3 ruħ li taħ 100,000 jew 3 min nies li taħ miljun. U l-unika mod li l-kap tal-Oppożizzjoni jista' joħroġ b'xi mod jew ieħor kliem minn dan kollu huwa li jippubblika l-ismijiet b'mod immedjat. Aħna min-naħa tagħna il-liġijiet mhux biss nagħmluhom, aħna l-liġijiet nimxu magħhom. Fl-istess intervent il-Prim Ministru tkellem dwar il-kwistjoni tal-fish farms u reġa' esprima d-diżappunt tiegħu għal fatt li l-awtorità tal-ippjanar ipposponi d-deċiżjoni dwar din il-kwistjoni. Xi ħaġa li donnu kuntent biha kien hemm biss il-kap tal-Oppożizzjoni. Fil-waqt li tkellem dwar l-azzjoni li ħal-Gvern fil-konfront tal-operaturi tal-fish farms, hawn il-Prim Ministru esprima tħassib tiegħu dwar l-inkonsistenza ta' Simon Busuttil u staqsa x'inhi r-raġuni. Il-kap tal-Oppożizzjoni ivvinta skema li permezz tagħha jaħrab il-liġi l-ewwel net jiġini dubju li n-nies tal-fish farm daħlu f'din l-iskema taċ-ċedoli. Illi tawh il-flus u minħabba li tawh il-flus fl-iskema taċ-ċedoli tkellem kif tkellem din il-ġimgħa biex jaqbes għalihom kontra kull sens komun u kontra mhux biss l-opinjoni pubblika ma kontra il-raġunament kollu li kien anke qed jipprova jibnihu stess. U bil-forsa l jiġik id-dubju illi dawn in-nies imdaħlin f'tal-fish farms tawh il-flus fil-famuża skema taċ-ċedoli.